Fis-sena li timmarka t-30 anniversarju mit-twaqif tal-Kunsilli Lokali f'Malta u Għawdex tnediet il-Viżjoni Strateġika Nazzjonali tal-Gvern Lokali għal perjodu bell-2023 u l-2030. Wara li fawissu tas-sena l-oħra Segretarjat Parlamentari għall-Gvern Lokali wara proċess ta' konsultazzjoni wiesa mal-imsieħba tal-Gvern Lokali, dan il-proċess wassal għat-tfassil ta' dokument uffiċjali. Fil-preżenza tal-Presidenti Reġjonali u ta' bosta sindki kunsilliera, segretarji eżekuttivi u ħaddiema fih dan il-kunsilli ġew spjegati l-5 temi ewlenin li l-viżjoni strateġika hija mfassla fuqhom. Dawn il-5 temi jirriflettu viżjoni holistika li tinkorpora u tħeġġeġ komunitajiet aktar inklusivi, sostenibbli u kreattivi għal residenti sabiex jgħixu, jaħdmu, jintegraw f'ambjent aktar san u nadif. Il-5 temi huma l-governanza tajba u effettività, riżorsa reġjonali għal kunsilli lokali, lokalitajiet b'ambjent aktar nadif, kunsilli lokali viċin in-nies u priorità diġitali fil-gvern lokali. Kull tema għandha l-istrateġiji u l-objettivi tagħha, fost l-oħrajn insibu studju sabiex bħalma ġara fil-Parlament jiġi introdott mekkaniżmu li jiskura rappreżentanza ugwali tal-ġeneri fil-qasam tal-gvern lokali, insibu wkoll li tingħata s-seta li jiġi eżerċitat id-dritt tal-kariga qabel l-età ta' 18 il-sena, metodi aktar effiċjenti u effettivi għat-tindif tat-toroq fil-lokalitajiet tagħna, inizjattivi u proġetti li jtejbu jollu livell tal-kwalità tal-ħajja tar-residenti, l-implementazzjoni ta' proġetti u inizjattivi li jħarsu l-ambjent u t-tisħiħ tal-kunċett tal-pulizija fil-komunità u jiġi żgurat li jkollu riżorsi meħtieġa sabiex jitħaddem b'effiċjenza. Dwar il-prioritajiet diġitali impjanat koordinament sabiex il-permessi jibdew jinħarġu b'mod diġitali. F'din il-konferenza tħabbar ukoll programm ta' attivitajiet u inizjattivi li jfakkar it-30 sena mit-twaqqif tal-Kunsilli Lokali f'Malta. Is-Segretarju Parlamentari responsabbli mill-Gvern Lokali Alison Zerafa Ġifelli qalet li din il-viżjoni se tixpruna pjan ta' ħidma b'direzzjoni ċara. Ħassejna l-bżonn ukoll li nikkonsultaw li nisimgħu minn dawk kollha li għandhom għall-qalbhom il-Gvern Lokali sabiex din il-viżjoni strateġika kif se nimxu l-qudiem tkun viżjoni tal-kunsilliera, tas-sindki tagħna, ta' dawk li għandhom għall-qalbhom il-gvern lokali. U jekk inħarsu l-qudiem naraw gvern lokali aktar b'saħħtu, aktar relevanti għad-dinja tal-lum u kif isir aktar relevanti billi inkomplu nisimgħu minn għand kulħadd miż-żgħir sal-kbir. Min-naħa tiegħu il-Ministru għall-Wirt Nazzjonali l-Artu il-Gvern Lokali Owen Bonnici faħar il-ħidma li twettqet biex tfassal u ġivarat dan id-dokument u għal il-Gvern jinsab impenjat jara li l-Gvern Lokali ikompli mixi l-qudiem.